Fil-Parlament l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ivvotat kontra emendi li saħħew il-pjan strateġiku għall-iżvilupp u l-ambjent, proposti li ħafna minnhom kienu ġejjin mill-laqdiet ambjentali nfushom. Taw dettalji dwar dan il-Ministru tal-Ambjent u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ippjanar f'konferenza tal-aħbarijiet. Tkellem ukoll il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Godfrey Farrugia li fisser il-mod ta' kif il-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent qed jitlaqqa dejjem aktar. Michael Falzon fakkar kif l-Oppożizzjoni qalet li se tippreżenta emendi għal dan il-pjan strateġiku. Emendi li mbagħad ma waslu qatt. Il-bieraħ f'eżerċizzju ta' negattività totali kellna oppożizzjoni li votat pereżempju kontra l-użu tal-gas naturali, ġifieri votat favur it-tniġġis. Kien oppożizzjoni li votat saħansitra kontra tħaris ta' dak li huwa bini kulturali. Kien oppożizzjoni li votat kontra dak li effettivament mbagħad ma votatx kontrih fl-istadju ta' kumitat imma l-bieraħ mbagħad rajna b'inkonsistenza tivvota kontrih fil-Parlament. Il-Ministru Leo Brinkata għamel referenza għall-attitudni negattiva tal-Oppożizzjoni, iżda fuq kollox inkonsistenti, għax fi stadju ieħor ġabu ruhom differenti ħafna mill-lejl ta' bejn l-erba' u l-ħamis. Sorpriża kbira, l-għada u l-pitada għandi hawnhekk il-cutting, f'gazzetta tal-Partit Nazzjonalista hawn miktub vot unanimu favur il-pjan strateġiku dwar l-ambjent u l-ippjanar. Mela l-Oppożizzjoni illi fil-Kumitat ħarġet tajt illi hi kienet qiegħda tastieni, mhux tivvota kontra. Mbagħad l-għada il-ġurnali nazzjonalisti ħarġu jiftaħru illi kellhom krettu daqsna, ma jiddejjax aħna naqsmu l-krettu, illi huma saħansitra skont huma vvotaw flimkien magħna biex jiġi approvat dan id-dokument. Kien spjegat kif id-dokument huwa wieħed li jitkellem b'mod ċar kif żvilupp f'Arto DZ għandu jkun ikkunsidrat biss bħala l-aħħar alternattiva u f'każi ta' interess nazzjonali. Il-kampanja, il-baħar, xtutna, il-widin tagħna se jiġu mħarsa u dawk huma l-ODZ, il-kelma li qiegħda f'ħalq kulħadd. Huwa wieħed li daw se jkunu a last resort tal-aħħar fil-lista wieħed għandu jħares lejn affarijiet oħra qabel ma jasal għalihom. Il-konsultazzjoni li saret mal-qdiet ambjentali dwar dan id-dokument mhix se tkun każ iżolat. Il-kelliema spjegaw li l-istess jiġri brabta mal-bidliet li hemm ippjanati għall-MEPA u li bħalissa qegħdin ikunu diskussi fil-Parlament. U dawn la jintlaqgħu mill-Ministeru sa jitresqu fil-Kumitat tal-Abbozzi biex bekk ikun hemm il-possibilità li meta tiġi biex tiġi tinbidel il-liġi klawsola jista' jkun hemm ukoll tibdil f'dawk il-klawsoli ta' dik il-liġi.